minnu diletta ta' seks, verux kelli diskussjoni u għegħej. Għajni ġurġi għandu jħalsuni, għatlu maċi għamlu għappart li għamlu għaffariet, mux non defim li Jgħamlu seks. Mela jispega, għalli bħala bjom wieħed uħu plamillu l-spaghetti, ndaħħallu saqajja fl-spaghetti, għati laqli saqajja, iħor uħob jissawat, iħor, ma reċ noqt nsemmi, għax ġenni li moħi. Ġifiri affarijiet li u jamlu ċertu għapeċ, per li mal-mara ma jamlu, xiex anka bizzawġini morru, jew. U inti x'taħseb allura għandhom jikkomunikaw iktar mal-mara biex il-mara jekk hemm bżonn iddaħħal saqajja fl-ispagetti, jew għandhom bżonn immorru jfittxu. Jinna jekk iddaħħal saqajja fl-ispagetti, il-mara jgħidu jinna fiddaħħalhom fl-imqarrun, għax il-bniem qatt ma jiġba minn xejn. Il-bniem dejjem fit-tixħara ġdida, dejjem fit-tixħara. X'taħseb huwa xaħat li jkollu din il-fantazija, mhux fantazija, insomma, din il-għasi perverżjoni. Fetixu. Din il-fetish, fetish x'tiġi? Fetish. Imxaħħan ftit, fetish. Le, fetish każ ċedda ċajt tannek l-anku da podcast. Le, ma x'wassal biex dak li jkun. Li kollu kollox naħseb jien. Li kollu kollox il-bniedem. Intaħseb li ġifiri il-nies li jkunu sessualment aktar esplorattivi ġejja mill-affari li speċanti kollok ħtiġiet l-oħrajn kollha moqdin, allora moħħok jibda jfittex biex se esplora fid-dinja. Fost l-istejja li smajt. Waħda li għadli per eżempju għandha r-raġel qed jeqlibilha ma' raġel. All right. U jena, nitkellmu bat l-minti tħalli jgħamil kollox, għadli jiva, kollox. Għadli jemmu jħobni u dan, ġifiri, l-appari ma tifimiex. Fimċi li t-najdlek. Tana, ma nistax ħafna jpiċċu li l-appari, ma tana ma nistax jintik bħaj, għatma kom din is-situazzjoni. Għatma kom din is-situazzjoni, ma nistax nifema. Għatla, mux ħanetħa, mux ħaneskorpla, għax jien bej l-istajl ismajtu jienu kol ġifiri. Minixi wieħed mid-doja ġifiri, mifimni. Tħobb id-daħal sajf l-spaghetti u għol inti? Le, l-spaghetti niklu. L-spaghetti niklu. Mela, tlaqna?